L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Erf. M'hemmx Alla ieħor ħliefek li jieħu ħsieb kollox biex ikollok turih li ma qtajtx il-ħaq ħażin. Għax is-seta tiegħek hi l-għajn tal-ġustizzja u għax int sit ta' kollox lil kulħadd tagħder. Int turi saħtek ma' min ma jemminx fil-kobor ta' setetek u trażżan il dawk li għalkemm jafuha iqumu kontrija. Għax sit il-qawwa int tagħmel il-ħaq bil-ħniena. Lilna tmexxina bit-tieba kbira. Għalkemm għandek is-seta, issiba wkoll meta trida. B'dan l-emil int għallimt lill-poplu tiegħek li l-ġust għandu jkun twajjeb. Din it-tama sabiħa li inti tajt lill-uliedek li inti tagħti żmien għall-indiema ta' dnubietom. Il-kelma tal-Mulej. Salm responsorjali. Mulej, inti twajjeb u taħfer. Int Sidi, twajjeb u taħfer. Kollok tieba għal kull min isejjaħlek. Għati widen Mulej għat-talba tiegħi, isma' l-leħen tal-ilfieq tiegħi. Mulej, inti twajjeb u taħfer. Il-ġnus kollha li għamilt jiġu jinxteħtu quddiemek u jissebħu ismek, Sidi. Għax kbir int u għemejjel tal-ħaġeb tagħmel. Int waħdek Alla. Mulej, int twajjeb u taħfer. Int Alla Sidi, ħanin u twajjeb, iddum biex tagħdab kollok tieba u fedeltà. Ħares lejja u ħenna lija, għati qawwa lill-qaddej tiegħek. Mulej, int twajjeb u taħfer. It-tieni qari. Qari mill-Littra ta' San Pawla Apostol lir-Rumani. Ħuti, l-Ispirtu min-naħa tiegħu jgħinna fin-nuqqas ta' ħila tagħna. Għax aħna anqas biss nafu nitolbu kif imiss, imma l-Ispirtu stess jidħol għalina bit-talb tiegħu bit-tnejt li ma jistax jitfisser bil-kliem. U Alla li l-ħarsa tiegħu tinfet il-qlub jaf x'inhi x-xewqa tal-Ispirtu. Bit-talb tiegħu jidħol għal qaddisin skont ma jrid Alla. Il-kelma tal-Mulej. L-Evanġelju. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lin-nies din il-parabola. Is-saltna ta' smewit tixbaħ lil wieħed raġel li żera żerriegħa tajba fil-għalqa tiegħu. Iżda x'ħin in-nies kienu reqdin, ġie l-għadu tiegħu, żara s-sikrana qalb il-qamħ u telaq. Meta mbagħad il-qamħ nibet u ħareġ iż-żbul, tfaċċat ukoll is-sikrana. Resqu l-qaddejja fuq sit il-għalqa u qalulu: Sinjur, int mhux żerriegħa tajba żrajt fil-għalqa tiegħek. Mela dis-sikrana minn ġiet? Iżdu qalilhom: Dil-biċċa għamilieli xi għadu tiegħi. Trid imorru niġbruha, qalulu l-qaddejja. Le, qalilhom, għax intom u tiġbru s-sikrana għandkom imnejn taqilgħu magħha l-qamħ ukoll. Erħulhom jikbru tnejn flimkien sal-ħsad. Meta mbagħad jasal il-ħsad, ngħid lill-ħassada: Iġbru s-sikrana l-ewwel u orbtuha qatta għall-ħruq. Mbagħad qiegħdu l-qamħ fil-maħżen tiegħi. Ġibilhom parabola oħra u qalilhom: Is-saltna ta' smewit tixbaħ lil żerriegħa tal-mustarda li wieħed raġel ikun qabad u żeraħħa fil-għalqa tiegħu. Ita bil-ħaq li żar waħda fost iż-żrieraħ kollha, iżda meta tikber tkun l-akbar waħda fost il-ħxejjex u ssir siġra, hekk li l-asafar tal-ajru jiġu jbejtu fil-frijej tagħha. Qalilhom parabola oħra. Is-saltna ta' smewit tixbaħ lil ftit ħmira
li waħda mara tkun qabdet u ħaltet ma' 3 sigħan tqiq sa ma tkun qolit l-għaġna kollha. Dan kollu Ġesu qalu bil-paraboli lin-nies u mingħajr xi parabola ma kienx ikellimhom biex hekk iseħħ dak li kien ingħad permezz tal-profeta meta qal: niftaħ fommi bil-paraboli, nitkellem fuq ħwejjeġ moħbija sa mit-twaqqif tad-dinja. Imbagħad ħalla n-nies u mar id-dar. Resqu lejh id-dixxipli tiegħu qalulu: fissirilna l-parabola tas-sikrana fl-għalqa. U weġibhom: dak li jiżra ż-żerriegħa tajba huwa bin il-bniedem. L-għalqa hija d-dinja, iż-żerriegħa tajba huma wlied is-saltna, is-sikrana huma wlied il-ħażina. U l-għadu li żaraħħa huwa x-xitan. Il-ħsad ifisser tmiem id-dinja u l-ħassada l-anġli. Mela bħalma s-sikrana jiġbruha u jaħarquha fin-nar, hekk isir fit-tmiem id-dinja. Bin il-bniedem jibgħat l-anġli tiegħu huma jiġbru barra mis-saltna tiegħu kull ma jġib it-tfixkil u kull min jagħmel il-ħażen u jixħtuhom fil-ħuġġiġa tan-nar. Hemmhekk ikun hemm il-biki u t-teżżiż tas-snien. Imbagħad il-ġusti jisiru jiddu bħax-xemx fis-saltna ta' missierhom. Min għandu id-nejn ħajisma'. Il-kelma tal-Mulej.